Il-konsulenti li qabbad gvern preċedenti biex ifasslu tħejjiet tal meta tiġi l-Arriva kienu deskritti bħala parassiti mill-eks kap eżekuttiv ta' Arriva Malta. Fost dawn kien hemm l-avukat Georg Sapjano, ħabib kbir tal-Partit Nazzjonalista u l-kap Simon Busuttil. Nefqu flejjes kbar fuq konsulenti parassiti li jgħixu minn fuq dar ħaddieħor li tħallsu ħafna s-servizzi tagħhom u ħolqu xi ħaġa li ma setgħet taħdem qatt, qal l-eks kap eżekuttiv David Martin. Georg Sapjano permezz ta' ditta legali Aquitas li fiha minvoluti wkoll nies oħra qrib il-Partit Nazzjonalista ħa 150,000 euro, dan fuq perjodu ta' 5 snin, bl-ikbar kuntratt jitħallsu tiegħu fl-2010 meta ħadu ma' 90,000 euro. Dan il-kuntratt ingħata b'direct order kif ingħataw il-maġġoranza tal-kuntratti l-oħra u għalhekk bid-deskrizzjoni ta' Martin, Sapjano jista' jingħad li hu parassita diretta. Iżda dan ma kienx l-uniku kuntratt ta' konsulenza, anka jekk wieħed mill-ikbar. B'kollox il-kuntratti dwar dak li kien deskritt minn Martin bħala mostru li ma seta' jaħdem qatt laħqu 850,000 euro.